Signori, wa ta' pjaċir kbir għalina nerġgħu nilqgħukom fil-Pjazza San Pietru San Paul, il-Pjazza Ewlenija tar-raħal Meravigliuż tagħna Nadur, bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet marbuta mal-Festa tal-Imnarja 2019. Nistidnukom għalhekk tinaqdu magħna sabiex tgawdu l-ispettaklu li se jittella mill-grupp Zaza Imnarja, bil-kollaborazzjoni dejjiema u sħiħa tal-Kunsill Lokali ta' Nadur bis-sostenn importanti ta' J. Portelli Projects, Karkanja Projects Developers, Gozo General Lifts, kif ukoll sponsors u persuni oħrajn li jagħinuna biex dan l-ispettaklu jista' jkun suċċess. Minn qalbna nixtuqulkom il-Festa tal-Imnarja tajba. Kien propju 125 sena ilu, nar l-ewwel ta' Jannar 1894, meta l-ħabriki Assis Naduri Dun Juan Camilleri ingħata l-possess bħala l-ewwel arċipriet tal-Knisja Parrokjali u Matriċi ta' San Pietru San Paul fin-Nadur. Dan kien ir-riżultat ta' digriet maħruġ f'Ruma fit-19 ta' Deċembru 1893, iffirmat mill-Papa Iljun 13. Li jolla l-Knisja għad-dinjità ta' waħda arċipretali fuq il-premessa li dik ta' Nadur kienet l-unika Knisja matriċi fi Djoċesi ta' Għawdex minn barra dik tal-katedral. Imwieled fin-Nadur fl-1830, Dun Juan Camilleri ġie ordnat saċerdot fl-1856 u kien kappillan taż-żebbuġ bejn l-1863 u l-1865 u wara anke kien kappillan tax-xara bejn l-1865 u l-1881. Meta nħatar arċipriet, Dun Juan kien tiġajlu kappillan ta' Nadur għal 12 sena, sa mill 1881. Wa se jibba nfakkar mhux biss bħala l-kappillan u arċipriet ħabriki u twajjeb li fil-parrokat tiegħu il-Knisja Parrokjali ta' Nadur saret arċipretali u kolleġġata insinji iżda wkoll li fi żmienu nġibet l-istatwa titulari u artistika ta' San Pietru u San Paul u saħansitra ingħata bidu għal proġett ta' tkabbir u t-tisbieħ tal-istess knisja. 125 sena ilu koll bil-ħidma persistenti tal-arċipriet Dun Juan Camilleri u persuni oħrajn ta' rida tajba bħal Kavaller Michelang Mizzi, il-Knisja Parrokjali Arċipretali u Matriċi ta' San Pietru u San Paul fin-Nadur ġiet mollija għad-dinjità ta' kolleġġata insinji it-tielet waħda f'Għawdex mill-Papa Iljun 13 bil-bolla Sancte Romane Ecclesia. Eżattament nhar 19 ta' Settembru 1894. B'dan id-digriet, il-kolleġġata ġdida kisbet privileġġi dinjitużi li wħud minnhom għadhom jitgawdow sal-ġurnata tal-lum. Aktar tard l-ewwel sitt kanoniċi tal-kolleġġata ġdida ħadu l-possess tagħhom, fosthom Dun Martin Camilleri, li aktar tard sar arċipriet u naqqax ismu bitri tad-deb fl-istorja tal-parroċċa. Fl-14 ta' Ottubru tal-2018, sfortuna kbira laqtet l-irraħal tan-Nadur. Kif l-ewwel maltempata qawwija u xitwija kkawżat ħsarat irreparabbli lill-akbar arblu fil-gżira Għawdex. Bosta Nadurin kienu xxukjati bl-aħbar tant kera, speċjalment iż-żgħażagħ tar-raħal. Kien mument fejn ħafna ħasbu li se naqtgħu qalbna u fejn seta' kien hemm min kien ilu jixtieq li dan l-arblu jinżel. Iżda dawn ma kienux jafu x'determinazzjoni u dedikazzjoni għandhom iż-żgħażagħ Nadurin. Flimkien konna lesti li nagħtu risposta. U minnu fih bdew il-preparamenti sabiex inħadem arblu akbar u aqwa minn dak ta' qablu. Wara sigħat sħaħ ta' ħidma bla waqfien tlesta l-arblu l-ġdid fl-inħawi ta' kennuna. B'hekk illum nistgħu bippjaċir u sodisfazzjon kbir ngħidu li għandna l-akbar arblu fil-gżira Għawdex. Terġa' tperper dik il-bandiera li timla kull Naduri bil-ferħ u l-ħeġġa sabiex flimkien inwettqu festa kif mistħoqha lil kbar apostli San Pietru u San Paolo.